Fil-ġimgħa li rapport dwar il-kriminalità f'Malta wera kif madwar 34% ta' reati kollha li saru s-sena l-oħra seħħew fuq ġewwa, jiġifieri online jew bejn l-erba' ħitan tad-dar, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà żvela każ riċenti li jikkonferma żieda notevoli f'reati online bħal frodi, hacking u każijiet ta' rikatt. Fuq il-programm VOVA l-Kummissarju tal-Pulizija semma kif fost l-aktar reati li qed jinkwetaw lill-awtoritajiet huwa il-blackmail, inkluż is-sextortion li fl-aħħar snin irreġistra żieda qawwija. Kont qed naqra wieħed mir-rapporti li daħlu fil-24 sija tal-talbiera fejn persuna jidher li kien ħallas madwar 18,000 lil xi ħadd li kien qed jirrikattaħ li jekk ma kienx ħajbqa' jagħtih il-flus kien ser jippubblika ritratt indiċenti tiegħu. Dan il-każ jenfasizza realtà ġdida fejn il-vittmi mhux biss jiġu sfruttati finanzjarjament, iżda wkoll jitilfu kontroll fuq il-kontenut personali tagħhom, ħafna drabi wara li huma stess ikunu qasmu dawn ir-ritratti. Kull darba li qed titfa' image tiegħek, ritratt tiegħek, filmat tiegħek, inkluż qed tesponi partit intimi tiegħek fuq l-internet, il-moment li tfajtu fuq l-internet dak tlift il-kontroll tiegħu darba l dejjem. Il-Kummissarju spjega li meta l-kriminalità timxi fuq ġewwa, jiġifieri lil hinn mit-toroq lejn l-ispazju privat jew online, il-Pulizija titlef parti sostanzjali mill-kontroll dirett tagħha u għalhekk il-prevenzjoni ssir aktar diffiċli. Illum nanalizzaw id-data, nifhmu it-temporal aspects meta jsiru r-reati, li huma l-hotspots u nadottaw kunċett ta' targeted policing. Fuq ġewwa dak il-kunċett ma jaħdimx fuq ġewwa l-iktar ħaġa nistgħu nagħmlu bħala korp tal-Pulizija huwa li nsaħħu l-għarfien. Il-Kummissarju kellu appell ċar għal ġenituri u l-pubbliku in ġenerali biex ikun hemm aktar għarfien dwar ir-riski online. Parir li nagħti lill-ġenituri ħudu ħsieb li l-ulidkom x'qed jagħmlu fuq l-internet. Jiġifieri forsi l-ewwel wieħed kultant biex noqogħdu naqra kwieti nagħtu t-tablet lill-uliedna. Pero naraw fejn dawn qed jidħlu. Bl-istess mod appella lill-anzjani biex joqogħdu attenti minn scams online fejn sostna li jekk offerta tidher wisq tajba biex tkun vera x'aktarx hija frodi. Hawnhekk il-Kummissarju saħaq li l-akbar arma kontra dawn ir-reati tibqa' l-għarfien.